L'arma presenti dal corpo tal pulizia, l'adawihet fl-Europa me Kamilu Mwaqaf. Dill-ewwel gvernatur ta' Malta, Thomas Maitland, li waqaf dan il-korp. Kien wara l-irtirar tal-qawiet Franċiżi li Malta talbet il-protezzjoni tal-Imperu Brittaniku wara li l-Franċiżi ġew mkeċċija minn Malta. Din hija l-proklama maħruġa mill-Gvernatur Thomas Maitland fl-1814 li bis-saħħa tagħha kien twaqqaf il-korp tal-Pulizija ta' Malta frotti riforma li kienet qiegħda jisseħħ f'Malta fil-qasam tal-ġustizzja. Min il-biss tradizzjonali Malti bil-Milsa u bit-terħa, wara periodu ta' snin li l-korp ġie mwaqqaf, wieħed jinnota li l-uniformi tal-membri tal-korp kienet raffinata, kienet elaborata, li baqgħet tiġi sviluppata matul iż-żmien. Kien id-drawa normali dak iż-żmien. Li meta membru tal-korp tal-pulizija jiltaqa' ma' mara fis-strat tas-soċjetà għoli, kien isellmilha. Dak iż-żmien, ħaġa naturali, il-faċilitajiet li kellu l-korp tal-pulizija komparati mal-faċilitajiet preżenti jistgħu jidhru primittivi. Xogħol u dmir il-pulizija kien vast, invarjabbli, dejjem bil-għan ewleni li joffri servizz li joffri sigurtà lil poplu minn meta jitwieled sa kemm jiġi nieqes. Il-bidu ta' tieni gwerra dinjija, periodu ta' impenn kbir għall-korp tal-pulizija. Iktar u iktar minħabba reati komuni li kienu jsiru fosthom, pereżempju, saqqeġġi tad-djar li kienu jiġu mħarbta mill-bombi li kienu jaqgħu fuq Malta fi żmien din il-gwerra. Mal-aħbar minn fuq Rediffusion li f'Malta kien dieħel il-konvoj ta' Santa Maria, in-nies qabad affarħ ta' ġen qabdet tiġri għal fuq is-swar biex tara li t-tanker Ohio dieħel matub fil-port il-kbir bi provisti tal-ikel, fuel, armamenti. Kien salvana minn ħall il-mewt. Għal-qlubija, għal-kuraġġ u determinazzjoni tagħha, ir-Re George VI kien tali l-Malta il-ġieħ tal-George Cross. Mill-wieħed jista' jara, wieħed mid-doveri sakrosanti tal-pulizija huwa li tinvestiga biex isib il-verità u tasal li tidentifika l-ħatja tar-reati. Fil-biċċa l-kbira tagħha, il-pulizija dejjem waslet biex titrionfa l-ġustizzja. Fost diversi dmirijiet li saftitilu kella fidea il-pulizija u li jillum madomx taħt il-responsabilità tagħha, nsibu t-taqsima ta' d-difita n-nar u il-Marina Police li jillum addew fidejn autoritajiet oħrajn. Fl-1956, il-korp tal-pulizija kien fetaħ għall-ewwel darba il-bibien biex jiġu ingaġġati pulizija n-nisa. Eħsib kien li jiġu ingaġġati 10 membri nisa, fil-fatt kienu ġew ingaġġati biss 4. Minħabba il-perċezzjoni tal-poplu, dak iż-żmien il-mara ma kenitx tikkwalifika f'karigi bħal dawn bħalma huwa l-korp tal-pulizija. L-ewwel pulizija mara fit-triq kienet dejjem tkun eskurtata
minn Pulizija, Raġel, Pajżan. Ħafna fuq li ħafna huma id-dmirijiet tal-Pulizija. Iżda fost l-iktar li jistgħu jkidduha huma meta jinqalgħu l-irvelijiet. Daqs 40-50 sena ilu dawn l-irvelijiet kienu jinqalgħu l-iktar minħabba deċiżjonijiet politiċi li b'xi mod setgħu urtaw lill-poplu. Minn żmien għal ieħor b'obbligi kostituzzjonali, il-poplu jissejjaħ biex jagħżel il-mexxija tiegħu. Huwa f'dawn iċ-ċirkostanzi illi fuq spallejn il-korp tal-Pulizija jitwiżen impenn ieħor, dak li tieħseb l-andament tal-votazzjoni biex b'hekk kollox iseħħ ordnat. Il-korp tal-Pulizija illum il-ġurnata. Korp fornut b'esperjenza, b'nies kompetenti, b'tagħmir elettroniku u teknoloġiku, sezzjoni tal-forensika moderna. Iżda l-iktar determinazzjoni ta' kull membru tagħha għas-servizz tal-poplu. Dan huwa s-sejf u t-tarka tiegħek. Dan huwa l-korp li tfittxu u ssibu. Dan huwa l-korp li jħares lilek lil darek u l-proprjetà tiegħek. Dan huwa l-korp li jħares lil pajjiżek mit-tinwir ta' dak kollu li huwa illegali. Dan huwa l-korp li qatt ma jorqod 24 siegħa kuljum. Minn għandek ma jistenna xejn, ajr, apprezzament. U kooperazzjoni.